Filwaqt li qed jiċċelebra l-20 anniversarju tiegħu f'Malta, l-HSBC Malta irrapporta qlieħ ta' 20.9 miljun euro qabel it-taxxa fl-ewwel 6 xhur tas-sena li jfisser żieda ta' 4.8 miljuni, 30% meta imqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Fost id-dettalji li nataw l-HSBC ddikjara li l-klijenti tagħhom iddepożitaw 4,850 miljun euro mill-bidu tas-sena sa 30 ta' Ġunju 2019, tnaqqis ta' 38 miljun euro. It-tlet taqsimiet ewlenin tal-bank, Retail Banking and Wealth Management, Commercial Banking u Global Markets komplew jagħmlu qlieħ matul il-perjodu tal-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Beane, direttur u uffiċjal eżekuttiv tal-HSBC f'Malta qal li l-bank kiseb setta riżultati tajbin hekk kif b'suċċess lesta twettiq tal-istrateġija ta' maniġjar tar-riskju u issa qed jiffoka biex iwassal servizzi ta' klassi dinjija biex jappoġġjaw aktar tkabbir. Irridu nkunu l-bank numru wieħed għall-klijenti tagħna, sostna Beane, filwaqt li ħabbar li ser ikun qed isir tibdil għall-aħjar fl-internet banking u l-mobile banking app. L-HSBC qalu li raw tkabbir ta' 84% fin-numru ta' klijenti l-aktar grazzi għas sistema ġdida ta' ftuħ ta' kontijiet bankarji online li nieda ftit ta' xhur ilu. Huma qalu li ser ikunu qed jiffukaw b'mod speċjali fuq tkabbir il-klijenti u l-ħaddiema fix-xhur li ġejjin biex ikomplu jimxu wara l-slogan l-unika bank ewlieni u internazzjonali ta' Malta.